Id-deputat mexxej Laburista Anġlu Farrugia qal fid-dibattitu dwar id-divorzju li l-Prim Ministru beża mill-vot għaliex jaf li m'għandux maġġoranza fil-Parlament. Huwa fakkar kif id-divorzju f'Malta ilu li daħal mill-1975, iżda daħal biss għal dawk iċ-ċittadini li jistgħu jġibu d-divorzju minn barra. Anġlu Farrugia qal li qabel ma ċ-ċittadini jintalbu jivvutaw f'referendum dawn għandhom jingħataw informazzjoni korretta dwar xtejt il-liġi proposta u dwar min jista' jieħu dan id-dritt ċivili. Tkellem ukoll id-deputat Laburista Adrian Vassallo li qal li kulħadd jaqbel li iktar ma jkollok familji maqudin inqas ser ikollok problemi soċjali u finanzjarji. Semma kif is-separazzjonijiet u single mothers iżdiedu ħafna fl-aħħar snin u għaldaqstant it-tkissir fil-familji hija realtà. Staqsa kif bid-divorzju se jintlaqtu l-familji għaliex huwa jemmen li bid-divorzju tiddajja fil-familja. Id-deputat nazzjonalista Francis Amide Mek qal li s-suġġett tad-divorzju irid jiġi diskuss b'mod mill-aktar miftuħ u nnota b'mod pożittiv li żewġ naħat tal-Kamra qegħdin jaqblu fuq id-data tar-referendum, jiġifieri 28 ta' Mejju. Id-deputat nazzjonalista Karl Guder enfasizza li bniedem għandu jkollu libertà li jieħu deċiżjonijiet li jeffettwaw lil ħajtu u għalhekk jaqbel ma' liġi responsabbli tad-divorzju.